Ġurnata oħra u tkompli tippersisti il-problema tal-mediċini out of stock. Ġurnata oħra fejn bosta persuni fosthom anzjani u anke żgħażagħ qed ikomplu jħabbtu wiċċhom ma' nuqqas ta' mediċini li trattaw diversi kundizzjonijiet serji fosthom il-kanċer, l-artrite u d-diabete. U għar minn hekk fost dawn il-mediċini hemm iħud li ma hemmx alternattiva għalihom. Iżda l-gvern ta' Robert Abela qed jibqa' insensittiv għas-saħħa ta' dawn il-persuni u qed ikompli jaħbem il-poplu. Quddiem din ir-realtà l-Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes minflok offra soluzzjonijiet spiċċa jattakka b'mod partiġjan u jdaħħal il-politika. Irridu nifhmu wkoll li din is-sitwazzjoni hija sitwazzjoni dinjija globali, hija sfortuna li l-Partit Nazzjonalista tipprova jirkef fuq xi ħaġa li hija kriżi mondjali. Bil-Ministru ma jkunx jaf kemm hawn mediċini out of stock. Taf kemm hawn mediċini out of stock? Jiena m'għandix dik l-informazzjoni teknika. U fl-aħħar jiem anke s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli provat titfa' din il-problema tal-mediċini taħt it-tapit u saħansitra qaltilna lin-nies qed jgħixu komdi. Is-soluzzjoni tal-gvern x'inhuma? Nistgħu ngħaddu għall-mistoqsija oħra hekk tas-saħħa. Tas-saħħa diġetlek. Issir parti mill-gvern ta' Robert Abela, so nimmaġina tkun xorta antiża f'dawn l-affarijiet. Intiża iva, jiena meta ndur ir-residenti, il-kostituenti, n-nies il-poplu Malti u Awċi jgħiduli kemm qed jgħixu ħajja b'mod komda. Lanqas Rodrigue Galdes ma kien kapaċi jwieġeb id-domandi ta' dan l-istazzjon u l-unika ħaġa li għamel kienet li reġa' żeffen il-politika f'nofs tema tant sensittiva. Issa qegħdin id-dar kif ħasserħilhom f'moħħhom li ħajkollu l-mediċina għandhom bżonn. Il-Brak Sven waqt press conference qal li lejla ħarda tax-xahar ħajkun hawn supply fosthom ta' mistura tfal. Ħajkun tar twist ikun għaddew ġimgħati oħra, il-pik tal-influenza bħalissa. Kif ħasserħilhom moħħhom dawn in-nies? Nassigurak li l-Partit Nazzjonalista m'għandux alternattivi għal kriżijiet bħal dawn. Skont il-gvern bħalissa hawn mill-inqas 22 mediċina out of stock, buħut minnhom qasbis hemm ħiel dwar meta se jkunu qed jaslu f'pajjiżna. Iżda bosta persuni li għamlu kuntatt ma' Net News semmew numru ta' mediċini oħra li jinsabu out of stock u li l-gvern mhuwiex isemmi. U sadattant waqt li bosta pazjenti huma nkwetati rigward saħħithom, il-gvern ta' Robert Abela m'għandu ebda soluzzjonijiet immedjati għal din il-problema, meta pajjiżi oħra qed jieħdu din il-kriżi b'serjetà kbira, tant li ħejjew pjan ta' kontinġenza.